Il-gvern uffukat fuq l-10 snin li ġejjin viżjoni ta' fejn irid imur pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela feluq il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna. Iva, f'10 snin ksibna ħafna u ħafna iġġeddidna wkoll. U jien issa ffukat fuq l-10 snin li ġejjin. Għandna viżjoni ċara ħafna ta' fejn irridu nieħdu lil pajjiżna. Viżjoni ikkumplementata b'azzjonijiet waħda wara l-oħra. Quddiem folla sabiħa f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi, il-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern affaċċja bosta sfidi iżda dawn biddilhom f'opportunitajiet u tenna li l-Partit Laburista se jibqa' affukat kif se jtejjeb dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna fost oħrajn li fit-18-il xahar f'dan l-ewwel mandat il-Gvern immexxi minnu wettaq 40% tal-manifest elettorali Malta flimkien. F'sena u nofs wettaqna b'sentejn u nofs xogħol. U għalhekk illi nista' niġi hawnhekk u nitkellem fuq l-10 snin li ġejjin b'wiċċi minn quddiem. Ejjew ħalli flimkien kollha kemm aħna flimkien inkunu pon wieħed biex inwettqu dan il-pjan għal Malta tagħna. Dr. Abela tkellem dwar bosta proġetti li twettqu minn Gvern Laburista fosthom il-ftuħ ta' 3 skejjel ġodda din is-sena u hawnhekk tenna li s-sena d-dieħla se jinfetħu aktar minn skola waħda. Robert Abela tkellem ukoll dwar il-proġetti ta' spazji miftuħa fosthom bħal dawk f'Benajsa u l-Park Nazzjonali f'Taqali, investimenti sportivi f'Bormla u ieħor f'Għawdex li se jinfetaħ is-sena d-dieħla u anke investimenti infrastrutturali kbar fosthom dawk taħt dejn l-ajruport u fl-Imrieħel. Ma dawn il-Prim Ministru tenna li l-Gvern saħħaħ il-pensjonijiet kif ukoll l-istipendi. Dr. Abela tkellem ukoll kif dan se jkompli jitwettaq waqt il-budget li se jitħabbar fil-ġimgħat li ġejjin li se jkun pjan ekonomiku qawwi li se jkompli joħloq il-ġid. Il-Prim Ministru tenna li l-viżjoni għal dawn l-10 snin li ġejjin se tara li tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Ħallu qatt u lil ħadd jipprova jaqtalkom qalbkom. Malta sabiħa, il-Maltin u l-Awċin jistgħu jiksbu aktar. We can and we will get the future right. Ejja ninaqdu flimkien pon wieħed wara din il-viżjoni.